Minkejja laqgħa li kienet saret fil-Ministeru tal-Edukazzjoni li għalija attendew uffiċjali tal-General Workers Union u l-Ministru Evarist Bartolo, il-cleaners tal-kulleġġi qed jaffaċċjaw rosters li jirriżultaw f'paga miżera. Il-kwistjoni ta' dak li l-General Workers Union qed tirreferi għalih bħala prekarjat ġdid qed tissarraf hekk kif il-cleaners matul is-sena skolastika jaħdmu ġimgħat li jlaħqu l-40 siegħa xogħol waqt li fis-sajf dan l-ammont jonqos drastikament. Dwar dan Net News tkellem ma' Kenny Muscat, segretarju ta' taqsima ospitalità u ikel fih dan il-General Workers Union. Basikament għandna sitwazzjoni fejn għandna ħaddiema tal-kontrattur li jaħdmu f'diversi kolleġġi qed ikollhom il-ħin tagħhom imnaqqas mod drastiku fil-xhur tas-sajf. Dan qed iwassal eventwalment biex jieħdu d-dar magħhom paga tal-€400 jew saħansitra inqas minn hekk. Fil-laqgħa jidher li l-Ministru fehem dak li kienet qed tilmenta dwaru l-General Workers Union iżda dan ma bidel xejn. Kienu wkoll għandix nifhem ta' istruzzjonijiet biex is-sitwazzjoni tiġi mitigata bl-aħjar mod possibbli. Għandna indikazzjonijiet li din ma saritx, u qed ngħid indikazzjonijiet għaliex il-ħinijiet tas-sajf jiġu komunikati fi stadju tard ħafna. Il-General Workers Union qed tagħmilha ċara li mhux se taċċetta li s-sitwazzjoni tippersisti. Aħna żgur mhux se naċċettaw li l-entitajiet jifalfru mir-responsabilità tal-kundizzjoni tal-ħaddiema fejn jaqbel. Fil-kummenti tiegħu Kenny Muscat iddikjara li komplew id-diskussjonijiet bejn il-General Workers Union u l-Ministeru tal-Edukazzjoni iżda s'issa għad m'hemmx soluzzjoni.